Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Ma nilqakom għal del-podcast tal-lum, flimkien miegħi għandi s-Sur Kevin Falzon. Ma l-lum ħana diskutu naqra fuq naqra affarijiet li id-diskuti Kevin dal-aħħar fejn ma qbilx hekk u ma qbilx miegħi laqqas. Naqblu ħafna affarijiet imma hemm affarijiet ma naqblux ovvjament. Ejwa. L-aħħar waħda li għamilt ma Kit kienet tajba. U l-aħħar waħda li għamilt ma' Mirko kienet tajba wkoll. Dħalt flok kultu hekk. Għalija tajt. Alright. Għax rajt pereżempju kien hemm partijiet li ma qbilx miegħek. Fejn inti qed ħabba l-Knisja għandha kontroll. Ma naħsibx li qed għandha daqshekk kontroll kemm kellha qabel. Fl-opinjoni tiegħi ovvjament. Ovvjament jiena ma nafx hemm eżatt, però jiena nħoss kemm mill-istudji li għamilt u kemm mill-loġika għandha kontroll assolut il-Knisja, però dilna xejn fejn ma taqbilx inti ħalli il-Knisja per se li l-Knisja Kattolika ta' Ruma ma ċbaqala dik is-saħħa li kienet għandha qabel. L-ewwel ħaġa kien hemm dik il-problema fil-flus fejn kien hemm ħafna dawk iċ-checks, il-famużi chits, insomma, li kienu l-investimenti li kienu jagħmlu fil-Vatikan. Daka fi bejn is-60s u 70s kien hemm frodi kbir fiha fejn intilfu ħafna flus. Kienu jbijawhom daw, pereżempju, jekk waħda tiswa miljun kienu jbijawhom b'nofs il-prezz. Allora dik ma tiswa xejn fil-verità, ġast karta, imma in-nies kellhom ħafna jiġru fl-idejn daw. Fuq il-bonds qed titkellem? Mela fuq il-bonds, dik waħda minnhom tilfet is-saħħa. Però il-Knisja kif qed inti l-Ġiżwiti jmexxuha għax huma l-propja li kif naqbad. Ir-ras tas-serb dawk. Eżattament, Infatti issibhom kullhom kien issibhom meta fit-tieni gwerra dinjija. Primarjament, ġifieri l-aħħar li kienu. Mhux huma nstigawa? Eżattament, La dubju. U dal-aħħar rajnihom Minn wara l-kwinti? Dal-aħħar rajnihom fil-files tal-UFOs ukoll. Jiġifieri. Jiena lekk għatlek, meta ddiskutejna inti l-aħħar waħda u għatlek għandhom subajhom imbillin biex imbillin. Tista' tgħid li kollha merqin, kullimkien daw, ġifieri tista' semmi xi semmi hemm qegħdin daw. Kompli, fiexhom dafli tal-UFOs tal-Ġiżwiti għax għandi kurzita. Mela, dak kien hemm x'ismu Daniel Sheehan li huwa l-avukat li rappreżenta lil-Greer, lil-Luel Ezando, jirrappreżenta ħafna nies minn daw il-kbar. U da fis-70s kien batu Carter, fis-70s kien Carter meta kien bħalissa. Insomma, President Carter kien qabad il-dal Daniel u għallu mur fiċli il-files u r-records tal-UFOs. Sawa, rrit nkun naf. U da mar, insomma, Daniel u beda jfittex u hekk u taħu l-autorizzazzjoni li immur kullum kien da, ġifieri ħadd ma seta' jwaqfu. U mar ġo bini u tawħ kaxxa
U beda jaralizza l-affarijiet u dan, u skopra li fit-33 waqa dal-UFO u nġabar mill-Mussolini u Mussolini taħ il-Vatikan biex jżommu u jitfaħu ġo storage fl-Italja stess. U kif rebħu il-gwerra l-alleati il-Vatikan batu komunikat l-Amerikani li għandhom dal-UFO. U minn hemmhekk sar transfer tal-UFO għalhekk qegħdin imdefsin il-Ġiżwiti, Mirko. Mbagħad da Daniel Sheehan u kien Ġiżwita, avukat tal-Ġiżwiti. U insomma, u ddeċieda li l-informazzjoni tija l-wieħed minn dawn l-assisin, il-Ġiżwiti għandna. U f'nofshom kien hemm jiġifieri il-markings tal-dana u li sabu fuq il-UFO bħal hieroglyphs u affarijiet oħra. Dik insomma mir. Huma kollhom kien qegħdinu. Templari, kollox qegħdin il-Ġiżwiti. Jien kif inħares lej il-globu b'mod ġenerali, jiena li hemm żewġ entitajiet illi jiġbdu l-isbak ta' din id-dinja. Ovvjament imbagħad fuqhom hemm oħrajn. Però dawk li nsejħilhom bla wiċċ jiena huma l-Knisja Kattolika sewwa u r-Rothschild. Is-senti meta tgħidli ir-Rothschild mhux qatt jaf bihom ir-Rothschild warrajt, taf x'isimhom individwalment min jaf minn huma daw. Ħadd ma jaf minn huma sewwa. Dawn ir-Rothschild qegħdin ħafna, ġifri hemm ħafna membri tal-familja de Rothschild, però li qegħdin fil-ħajja echelon tal-Rothschild sewwa li huma imdaħlin mhux f'banek biss, imdaħlin f'ħafna industri differenti. Dawn ħadd ma jaf minn huma jiena għalhekk ngħidulhom bla wiċċ daw. Question mark wiċċhom l-istess il-Knisja Kattolika immexxija mill-Fraternità Ġiżwita sewwa illi dawn ilhom fix-xena tal-ġbit tal-ispak minn tal-inqas fl-aħħar 500 sena. Minn tal-inqas qed imdaħlin fil-UFOs ukoll ir-Rothschild. Kollox bihom. Kienu qed jisponsorjaw lil Hillary Clinton u l-Bill Clinton biex joħorġu l-informazzjoni tal-UFOs. Joħorġu l-informazzjoni dudhom joħorġu ma nemmenix dik mhux joħorġu. Mhux se joħorġu xejn. Jekk se joħorġu xi ħaġa jkun hemm disclosure, ħa joħorġu lek ismani. Imma jiena ma nemnux id-disclosure li sar. Ħanajdlek għaliex. Ħadd mi se jiġi jgħidlek aħsel wiċċek ħadd iġi aħjar minni, ħadd. Sewwa, ġifieri dik waħdik ma tistax tkun sempliċi minn hekk u m'hemmx fejn iddur. Dawn jekk għandhom informazzjoni sewwa u din l-informazzjoni tħollu torbot sa taħseb li se jagħmlu disclosure tagħha ma tarax. Misu mixin l-hemmhekk. Le, m'għandek ċans. Ġifieri taħseb li mhux ħajħorġu l-informazzjoni. Le. Jekk joħorġu l-informazzjoni tkun antika. Li għal-poplu li jinvestiga dawn il-fenomeni xorta tkun moderna għalihom. Għal xiex. Ella li xumma fil-konma għandhom ħafna affarijiet iżjed milli aħna naħsbu. Rajtu huma qegħdin xi 100 miljun pass il qudiem iżjed minn kulħadd. Rajtu the age of disclosure. Le. Jiena ma tantx insegwi, jiena li naħseb jiena, ġifieri ovvjament li naħseb jien mhux dejjem ikun tajjeb, jiena li hija tajjeb. Għalhekk mit-bniedem mitfehma, qed tifhimni, issa mbagħad ovvjament mbagħad naqgħu f'dik l-argument li niddibattu s-suġġett. Però nħobb nuża ħafna l-loġika jiena. Meta darba kont kellimt ma' waħed barrani, dejjem Mirko, kien qal li ħajoruna l-UFOs, joruna l-alien u daqshekk. Għax peress li huma jaqgħu taħt atomic secrecy. Fimti atomic secrecy. Ġifieri aħna nafu li teżisti l-bomba atomika, nafu ċertu prinċipji ma nafux eżattament kif issir u x'hekk mien. Nafu eżatt kif issir. Imma hemm xi affarijiet li m'għandniex dan hawn. Ġiet tal-atomic secrecy dejjem tifqalha ma ħisajna fis-sens. Anki jiena jekk hemm l-informazzjoni kollha kważi. X'hemm nieqes ma. Eżatt kif tista' kulħadd fis-sens. Il-problema mhux in-knowledge kif tagħmel bomba atomika, imma biex inti tagħmel x'ismu l-uranju
tippurifikaħ Tippurifikaħ, tagħmel b'dakaw. li huwa li involvi ħafna enerġija, ħafna flus. Nsejx jidulu l-maw bħalissa madonna. Imma natural caring dak isir. Le, dak Le. tagħmlu inti. Nistjamel minn għalija kien hemm xi danaw. Biex tagħmel enrichment tal-uranium it's very expensive and it takes a lot of resources. Minn għalija kien hemm enrichment qawwi Sweden. Sweden. Aha. Għax il-Ġermaniżi kellhom bażi hemmhekk u kienu kissru ilhom l-Amerikani qabel ma żviluppaw il-bomba. Ma nafx ngħidlek, però dakoll biex tikkrea bomba nukleari llum. Kienu waslu Ġermaniżi ostja. Kienu fiċinu ħafna. Ħafna. Liqgħu fl-aħħar mill-aħħar. Għalhekk kissrulhom hemmhekk Sweden għax rej dokumentarju dettaljat fuqha. Ġifieri il-Nazi ma kellhomx bombi nukleari? Kważi. Ejja. Ejwa, kieku ma kissrulhomx. U min kellu bombi nukleari? Ħadd dak iż-żmien. Huma bdew jaħdmu fuqhom fuq il-bombi fuq Atomiċi naħseb li kellhom dak iż-żmien. Atomiċi, all right. Għax inti daw kellhom kien hemm xi post fejn kien hemm high enrichment ta' dal. Allora dawk ta' Nagasaki u xejn ma dawk atomiċi. Ejja. Atomiċi. Aha. Ostja wara x'għamlu, Ma. Hemmhekk għatem nies jitwieldu ir-reperkussjonijiet Ejja. kif minħabba li hemmhekk huwa radioattiv. Ma naħsibx li l-post as-saċ huwa radioattiv. Mhux eżatt. Fejn tafaw il-missili. Hemmhekk joqogħdu n-nies illum huwa tista' tmur inti bħala turist. Aha. Għax inti meta tisplodi bomba mhux bħal meta għandek eżempju nuclear meltdown. Għandekx bħal bħal Chernobyl li għandek area li exclusion zone. Bħal Fukushima li għandek exclusion zone. Ta' jkollok bomba jiddispersja ruħu malaj ħafna. Inti li jiġri mbagħad once li ħxejt id-DNA tal-popolazzjoni dik tibqa' tintinet. Apparti minn hekk. All right. Eżempju. Ostja, minn hemm mhux biġifieri mill-area. Le mhux Mill-ġenetika tiġi mbagħad. Mbagħad pereżempju bħal Ċernobil għandek il-materjal nukleari hemmhekk radioattiv. Ġifieri bħal dak di elephant foot tux. Mhux dik biss hemm ħafna. Għax hu meltja u ġtisa Italjon fant ma nafx. Darba minnhom jiena rajt ġol Hindu Valley. Di rajta tal-Hindu Valley dik interessanti immens, dik anka skeletri glassifikati sabu hemm. Fl-epicenter tal-esplużjoni dan hemm mitoloġiji li qed jitkellmu dwar esplużjoni li seħħet 5000 sena ilu. Sewwa, u meta tidħol fid-dettalji, tgħid kif jista' jkun ostja. Dak kien hemm wieħed kien hemm esploratur. Min għalija Ingliż kien. Fil-bidu 1916. Fil-bidu tas-seklu 20. U da saqaħ sfrondat ġo xi ħofra, għala xaw, bat bil-batt bil-wara ta' center tiegħu bida jkisser u daħal ġo kaverna da taħt l-artu sab l-iskeletri glassifikati u ovvjament ħaġa ġebet l-oħra tal-ġo l-Hindu Valley. Diffiċli biex ikun hemm U dan isir, il-classification isir b'esplużjoni ta' xi ħaġa nukleari sejħra li ġifieri tkun hemm sħana tal-blieħ. Ejja. X'jista' jikkaġuna dik it-tip ta' sħana? Xi esplużjoni kbira. Issa da il-materjal li sabu u skont l-istudji li għamlu din imniżla wkoll, ġifieri jekk inti taqbad id-dettalji xjentifiċi mal-mitoloġija u tagħmel like with like kif nagħmlu s-soltu biex naslu għal ċertu konklużjonijiet, tgħid ossja dawet jgħidu l-istess ħaġa bħal dik tal-Iżrael ta' Sodom u Gomorra. L-istess ħaġa strahem hemmhekk, ġifieri hemmhekk sabu deposits li huwa radioattiv. Li hemm ħafna salfer ukoll. Ġifieri jista' jkun xi ħaġa li at one point kien taħt il-baħar ukoll, ġifieri. U le, mhix hekk. Taħt il-baħar iżin ġara katastrofi. Viċin tal-baħar, ġifieri, il-baħar il-mejjed. Baħar il-mejjed x'inhu dak mhux baħar mielaħ fis-sens li darba jiforma mill-baħar propja.
Però jekk imbagħad ħaġa tad-daħqija jekk l-ilma l-silġ kollu jdub tad-dinja jiġi stabilizzat l-ilma. Qatt qarajta dik. Ġifieri jiġi stabilizzat f'liema sens. X'jiġifieri? Jekk eżempju jdub is-silġ kollu jiġi stabilizzat bħala pH l-ilma. Mela, għax hemm iktar danaw. Jekk taqqat l-ilma kollu tad-dinja, fimta xem taħafna ilma taħt il-blat u hekk, jiġi stabilizzat jekk taqdu kollu f'daqqa. Dejt naqra l-aħħar darba. Ħafna hawn 3 tipi ta' ilma, 4 tipi ta' ilma. Hemm l-ilma il-baħar. Hemm l-ilma safi ta' xmajjar u tal-għadajjar, għandek l-ilma li huwa sospendut fl-arja, għandek l-ilma dak maqbut fil-water table. Ġifieri għandek 4 tipi. U hemm l-ilma jemġo fina wkoll għax għandna għalma ilma tista' tgħid. Qed tissemmi daw tal-Indja hekk, ma nafx jekk rajt daw l-iskeletri jaw il-mumi li sabu. Niema. Sabu set mumi tridactyls bit-tlet isbaba. Ejja. Brasom elongated. Ejja. Ejja. Fejn sabuhom? Il-Peru Jidilli u ma minix. Minna li għal-Peru. U għet jgħidu li huma reali ġifieri. Mbagħad hemm daw iż-żar jisom tajti. Fej qiegħda di. Di li qed issemmi ta' 3 iswaba. U kif huma bħala figura kif huma. Ishom aħna però għandhom 3 iswaba u rashom hemm tawla. Tridactyl. U daqsix fihom daw. U skeletri sħaħ jew. Le, mumi. Mumi terġa' preservati daw. Ejja, sabu. U daqsix fihom bej wieħed u ieħor. Sabu 14 sajtem. La. Fejn hemm daw il-mumi. Il-Peru. U hemm waħda minnhom tant kemm it-twila tistreċċja ġowar. Jiġifieri u l-kondizzjonijiet eżatti, jiġifieri bħala umdità u hekk li ħajjippreservawhom għal 1000 sena oħra għal. Żgur. Il-kundizzjoni naturali tal-grotta. Ejja. Issa, sissa huwa nofs il-grotta skoprew għadhom, imma sa fej waslu issa il-mumji kollha misruqin voldiri żarmawhom joħdulhom il-jewelry minn fuqhom, joħdulhom l-irjus, eżempju. Imbabsin ġifieri. Kisruhom kollha l-mom, jiġifieri sa fejn waslu issa. Ġifieri xi ħadd wasal għalihom qabel ma waslu. Le, il-dam leko biex ikkejjel li ma nafx il-lost jażaw. Hemm xi radar biex ikkejjel. Sa fejn waslu ma n-nofs u n-nofs kollu nkisser. Jiġifieri kollox imħarbtin daw il-mumi. L-ewwel sajt li skoprew. Issa hemm 3 sajts minnhom skoprewhom reċenti u jidher li mhux ma ntmissewx daw it-3 sajts. U jidhru minn fuq U barra din is-sejba fiżika ta' dawn il-mumji hemm xi ħaġa li tista' tikkorrispondi magħhom bħala skrittura, bħala jew xi mitoloġija, eżempju. Ta' tridactyls jew ma tafix. Ejja mela. X'għandna Malta? Malta hemm ġebla edha l-ġgantija. U jekk tifliha sew tara mnaqqax hemm jisu xaman bit-3 iswaba fuq kulit. Hemm ġebla l-ġgantija. Ejja, da se kollox fiha. Sa fejn qiegħda imma? Il-Mużew tal-Arkeoloġija? Hemm il-ġgantija stess. Imma qiegħda ġol ħajdi ġifieri. Ġol vetrina hemmhekk. Il-mużew. Il-mużew tal-ġgantija. Ejja, u taraħħa jisa spaceship. Jekk taraħħa. Ma tantx tara sajjan ma tantx tara sewwa vera. Hemm ħafna lok ta' spekulazzjoni. Hemm qiegħda. Għax niftakar iktar mill-ritratt. Ejja, x'dak. Għandek ir-ritratt? Ejja, għandek. Batuli. Din interessanti, imma ifhem, bat naqgħu taħt ix-xena spekulattiva. Spekulattiva, ifhem, imma. Issa mbagħad ma tistax tgħid minn dak lat li isma' din minn Malta tirrikorrispondi ma' dawn. Xi ħadd bat li ritratt ta' ktieb minn fuq ktieb. Fejn hemm xi ħaġa mpinġija kisu figura u 3 iswaba wkoll Mirko. Qiegħda. Għal-bala ma nafx jekk insiba nibatjelek, insejt minn bat li ktieb fuq daw l-istatwi l-figurini Maltin. Kien.
u l-fuħħar u hekk. U xem fuq dawn il-figurini. Hemm hekk bitlet iswaba. Hemm figura bitlet iswaba. Sakemm mhux impinġija ġast hekk. Jiena qatt qajt magħhom. Qatt ma qasnaf bihom infatti. Somma fem kif l-impinġija wkoll tidher li jena qastramba. Qatt ma tqajt magħhom. Ħanajdlek. Ara jiena inħoss illi fejn idħlu fuq idħlu fix-xena stramba tal-arkeoloġija sewwa din nixtieq niċċaraw. Da ovvjament f'kull tip ta' xjenza, issa l-arkeoloġija hija xjenza, xjenza biex inti tiskava biex tasal tifhem l-istorja ħanejdu hekk mill-A sa Z tat-tempji, tan-nies, il-moda, l-istil, il-ħajja li kienu jgħixu, ir-reliġjonijiet, sabaħ dan. Issa, ekkun hemm elementi f'kull tip ta' xjenza illi din tkun moħbija. Di tkun moħbija u tkun moħbija għal raġuni valida. Id-darba l-oħra tħallna tal-barri glassjali. Sewwa, issa jiena meta kont mort infittex il-Mużew tal-Arkeoloġija, il-Belt fl-arkivi fotografiċi, sibt fuq kollox sibt ritratti anka ta' katusi u ta' pajpijiet. Ta' katusi u pajpijiet tas-seklu 20 hemm ukoll, però tal-barri glassjali u tal-id b'sitt iswaba ma sibtx. Mela għandek żewġ elementi importanti bħal dawn fl-arkeoloġija possibbli m'hemmx rekord wieħed imġiddem ta' dawn iż-żewġ relikwi ħansejħilhom hekk importantissimi mhux tal-li ma jafux bihom. In-nies li jaħdmu ma jafux x'instaqsejta dwarhom. Għalu li l-barri ma nafux bieħ possibbli kif ma jafux bieħ. Heritage Malta ma jafux bieħ stramba. Dan kien sa' 1972, sa' 71 dan kien il-barri speċjalment kien qiegħed hemmhekk impenġi fuq l-ortostat intu dieħel fil-Holy of Holies, fit-tieni livell, sewa dak kien qiegħed hemm. U issa m'għadux hemm. M'għadux hemm neħħew da. Dan ġiet ingħatat awtorità speċifika biex jitneħħa minn hemm. Għala. Għax ovvjament jekk in-nies jibdew jagħmlu 1+1, isma' dan il-barri mhuwiex ta' żmien in-nies illi lilna bellaw ilna li bnew it-tempji. Dan huwa ta' żmien il-perjodu Magdalenjan. Ħabba x'ġarek ta' ħanajdlek. Ġifieri jekk inti taqbad daw kif jibdew jipparagunaw xjentisti sewwa fis-sebgħinijiet u fis-sittinijiet dan sabu li dan ma m'għandux jaqsam ma' żmien Neolitiku dan il-barri dan antik iżjed. Mela kif nies ta' żmien Neolitiku penġew kienu jafu b'annimal li kien ilu estinct xi 7,000 sena. Ma tistax. Illum aħna nafu bid-dinożawri u l-scales u l-ġilda tagħhom u l-istruttura skeletali l-anatomija tagħhom għax tista' tagħmel replika kompjuterizzata u għandna sejbiet ġifieri qed tifhem bekk nafu ma dawn in-nies ta' 6,000 sena ilu. Kif kienu jafu? U li ta' b'sitt iswaba bħalissa fakkarni. Tal-barri kont naf biha. Li ta' 6 iswaba, di ma kienx stramba, però għal dak iż-żmien kienet stramba. Issa dan l-istudju kienu ilhom jafu bija din li kien hemm kondizzjoni li persuna tista' titwielet b'6 iswaba kemm fis-saqajn u kemm fl-idejn. Kienu ilhom jafu mis-seklu 17. Kondizzjoni medika li tista' telimina s-soba żejjed inti, qed tifhem. Però għal dak iż-żmien is-superstizzjoni reliġjuża beżaw illi din it-tip ta' dettalji jekk joħroġ hemm barra fil-pubbliku ħajkollna kaws sħiħ. Anke l-istess ħaġa tal-barri glassjali jekk dan se joħroġ hemm barra. Sewwa u ħajkunaw studjużi illi mhumiex qegħdin inline ma' studju akademiku universitarju ħajaqlawna trabil mela mhux aħjar neliminawh milli nħallu hemm ħalli jkunu jistgħu jispekulaw u jistudjaw nies illi ma mhumiex inline ma' studju universitarju.
Tifhem? Allora qabdu u ħelsu mill-problema mill-ewwel u neħħeħu minn hemm. Allora inti dejjem xtaqt insaqsi. Kif minn ġebel kbir, eżempju, morna ġebel żgħir. Dik waħda minnhom. U tu. Hemm ċertu affarijiet, pereżempju, kif qed tgħid inti bħal dak il-barri. U ċertu affarijiet oħra bħal toqob u affarijiet irqaqat. Kif kienu jagħmluhom dak iż-żmien? Kellhom misterju. Toqgħod tgħid misterji issa ovvjament f'The Gospel of Forbidden Truth tħalt daqsxejn fihom dawn l-affarijiet. Sa ċertu punt jiena nemmen illi kellhom teknoloġija avvanzata daw. Għax jekk inti sibt blokka tal-ġebel. Sewwa, u di ix-xogħol li fiha jikkollabora ma' xogħol li kien isir dak iż-żmien għal-mod tal-kelma 6000 sena ilu, però fih drill hole daw. Illi dak iż-żmien ma kellekx lodda biex tagħmilha. Kif il-Madonna għamluha daw. Qed tifhem? Ġifieri ħaqqas fi żmien il-kavallieri. Eżempju ġol Peru. Għandek id-diorite kienu jużaw ħafna, mhux id-diorite kienu jużaw diorite, ġebel diorite l-iżjed materjal. Sewwa fil-familja tal-Blajjed illi huwa qiebes da kif da ħafruh. U għamlu xogħol perfett biex kellhom xi tip ta' għodot. Jew jekk tara x-xogħol Eġizzjan. Lapis bulls, dawk is-sarkofaġi li hemm ġo tunnelli taħt l-art. Mela għandek it-tunnel fih daqshekk. U s-sarkofu jidħol bil-kemm jgħaddi minn hemm da. Għamilhom qas jgħaddu. Jgħaddu, kif da bnew hemm ġew u da taf kemm il-kbir ma jgħaddix il-kbir. Le kollha ġewwa qegħdin daw. Il-kbir le, m'hemmx wieħed taħt kbir. Ma jgħaddix minn fejn. Ma jgħaddix dak bnew fuqu, l-ewwel tafgħu lilu mbagħad bnew. Jista' jkun. Ġifieri inti qed tgħid kif? Ma setawx daħluh. Għax minn fejn jidaħlu. Ma jgħaddix. Sproporzjonat. Ġifieri daw l-ewwel tafgħu lilhom. Ġifieri daw kif ħanaqdu nifhmu naslu nifhmuhom daw. Għax veru, anke llum enġiniera tal-lum jifqgħu magħhom daw kif il-Madonna. Kien hemm dak is-sultan prova jżar magħha waqgħa qalbu. Mela x'isma' waw dak kont ktibt fuqu f'The Gospel of Forbidden Truth, mak mhux sultan kien. Mus-sultan kien. Dak kien jgħix fis-7 seklu. Dak kien jgħix xi 700 sena. Le, inta Taljan qed tgħidli. Dak prova jħotta. Kien hemm żewġ individwi, wieħed prova jħotta u ieħor jippenetraw. Wieħed prova jħotta. Wieħed minnhom sultan kien qata qalbu, kien qabad ċabanies u n-nies bdew jiddejqu. Sultan kien dak. Sultan kien hija. Mhux ħanmerek għax ma niftakarx. Liħor prova jiddrilja ġewħeha. Wieħed prova jneħħi il-blokok tal-ġebel biex jippenetra, ovvjament għax kien immotivat biex isib it-teżori tal-farawni u daħal daw ma sab xejn. Sewwa? U ieħor prova jħotta għax dik kont tmur kontra tweb minn Musulman għax kienet pagani. Tifhimni? Allura prova jelimina da għata qalbu għażġab la maneħa. Kien hemm ieħor Taljan fin-ngħid. Għax meta bdew ineħħu l-ġebel. Daw iwadbuhom mal-isfel jirromblhom daw jaqgħu ġarramel u litteralment jitħaffru ruħhom ġew mista taqlaħħa minn hemm. Ejwa. Allura daw għata qalbu daw. Kif ħadħotta dik Wara l-Eġizzjani kienu ħadu over insejt jgħidulhom. Ir-Romani. Mhux ir-Romani, wara Romani. Kien hemm Madonna. Kien hemm set ta' Eġizzjani li nfirdu. Ma mhux wara l-Eġizzjani, fi żmien l-Eġizzjani. Fi żmien l-Eġizzjani u mbagħad ħadu over wara Romani. Ukoll. Dak baqgħu hemmhekk u ħadu over wara Romani għal ftit żmien. Inti qed tgħid fi żmien id-dinastiji jew fi żmien ir-rejiet? Kif spiċċaw id-dinastiji kien hemm ir-Romani u dawk kienu għadhom hemmhekk. Daw is-set ta' Eġizzjani u mbagħad kienu ħadu over. Meta tgħid set jiġifieri tibda dinastija qed ngħidu. All right. Propjament kienu inti qed tajt. Kienu jgvernawhom l-Eġizzjani biex inkunu eżatt preċiżi. Inti qed tajt għal żmien Kleopatra?
Għad-dinastija Ptolemika. Ptolemika. Mbagħad kienu nferxu l-fuq dawk mbagħad kif spiċċaw ir-Romani reġgħu ħadu naqra over għal ftit żmien. Dawk kienu bnew il-piramidi. Romani ma spiċċawx minn hemm. Hija, fis-sens kif naqset il-di tagħhom. Kienu bnew il-piramidi hemmhekk iktar il-fuq. U kien mara għal-bala danaw Taljan u splodihom kollha biex jarek jisib xi teżori fihom. Vera? Mela. U fl-ma żmien fil-1900s. Forrajt, fl-era tal-arkeoloġija. Fil-bum tal-arkeoloġija. Is-salon. Veru għamel hekk da, Splodihom. Splodihom. Ġabbu. Kolla beċirġin, mux bejn waħda. Insomma, da pirata, kien pirata ta' bejn waħda. Astja. Mirko, tista' sibin. Mux ħansiblek. Tista' daħ. Detailing guide. Taf x'isma dan Italjan, dan beċir. Insejn. Kienu bdew jippruvaw iħottuhom l-istess biex jaraw. Ta' album splodi. Għal daħandu ħafna. Tajjar kollox. Piramidi huma da fejn qegħdin? Piramidi mhux kbar daqs tal-Eġittu. Madbrik naħsebhom. Madbrik. Madbrik sejwa. U insomma, piramidi żgħar, imma għal dawk li hemm fejn il-piramida stess, għax hemmhekk hemm iż-żgħar. U tajjarhom kollha. Fejn lej Saqqara ma jew lej Giza. Lej Sudan. L-isfel. Lej Sudan. Lej Luxor u hekk. Ħajsibinna Amerika. Għax hemmhekk mimli man-Nil. Tibqa' nieżel sal-Etjopja miftuħ bil-piramidi. Issa taħtom imtela bl-ilma. U l-UNESCO għamleta World Heritage wara li faqhom kollha. Skont ChatGPT l-istorja ma teżistix. Lex ma teżistix? Ejwa. Issa. There is no historical evidence of an Italian or anyone else exploding the pyramids. This sounds like a mixed up myths, rumors, or perhaps an exaggeration of historical events. Isma, forsi biex tasal għalija, jista' jkun tittat iżjed dettal għax jekk ħatejt il-piramidi bażikament u naħseb ChatGPT qed jiffoka fuq il-piramidi ta' Giza. Jiffoka fuq kollox. Isek tkun naqa speċifiku. Even outside of Giza, there's no record of pyramids being deliberately exploded by anyone, Italian or otherwise. The destruction of the Nubian pyramids. Dek huma. Emma mhumiex sploduti. X'jiġifieri sploduti? Just misruqin. Mhux splodihom? No. Vandalizzawhom. Kienu damaged imma mhux għax splodewhom. Giovanni Battista. 1823. Issija. Ejja. Fi żmien Napoleon mela. Li Napoleon dak iż-żmien miet, dik is-sena miet kien Napoleon. Insomma, 1821. Dat-Taljan għamel ħerba minnhom mill-lieder. Giovanni Battista? Ugull. Tħattom kollha. Kienu ħafna pirati dak iż-żmien li kienu treasure hunters. U żgur, infatti ħafna minn relikwi importantissimi spiċċaw f'kollezzjonijiet privati, daqskemm ma serqux minn Malta. U minn preistorja, minn kull perjodu li għandna u Malta tgħix kemm serqu ħattu. Kemm għandna tempji mirdumina x'ikun hemm xi ħadd jibni u ma jitkellimx. Mhux minn dak l-aspett biss, anke relikwi u affarijiet artifatti u hekk min jaf kemm serqu. U biss nafu bihom aħna. Ngħid wara naqder relikwa, immaġina taf più relikwa. Tintaqġu kollezzjoni privata ta' xi baroni. Sewwa u jgħidlek dik kienet xi darba tan-Nazzjon Malti, edan, issa, lalla dik kienet ta' Malta, għandha 5000 sena. Dawn huma stejjer veru ġifieri. Issa qed nivvinta jien, però huma riflettuti. Il-ħajpoġija ma' xi 10 snin miftuħ għal kulħadd. 10 snin miftuħ għal kulħadd, fhem xi ġifieri. 10 snin miftuħ, kulħadd diħelu ħiereġ. Fi żmien kif sabuh? Għamel 10 snin miftuħ. Jista' jkun. Ġifieri n-nies jidħlu joħorġu. Ma kien hemm xejn ta'. Għax l-oġġetti li stabu hemm ħaduhom kollha għall-eżaminazzjoni l-Mużew tal-Arkeoloġija ġifieri vojt kien. Ma kien hemm xejn iżjed, hemmhekk ma sabu xejn ta' barra minn hawn taqqas. Mek li sabu Seychelles
figurini, qed tifhem, ġifieri ma sabu xejn. Ma, mbagħad kellek dawk l-iskeletri jew. Imma dawk ma dawk ħaduhom, dawk kienu ilhom li ħaduhom żmien qabel ma qabel x'ismu Magri. Dak kienu diġà skoprew ta' qabel Magri, ġifieri Magri. Daħal jiskava wara ħadd ieħor. Kien hemm ħafna bokkokkalli minn ġodjar. Minn ġodjar. Mela. Għal ġol katakomba għal katakomba għal ta' li poġew. Ejja, mela. Għatem djar, eżempju, raħġdit għandhom malu, eżempju, minn fej jistaw jitħlu. Tħaffru wara daw. Tħaffru wara. Zbukkaw ġo fieħ. Fizmin il-gwerra, eżempju, kienu ħaffru għax-shelter, so hekk. U zbukkaw ġo fieħ. Mela. Għammek għatem minn għandu il-bib tal-ħaditek, ġifieri għax morti ġodar li għandhom bib tal-ħadit jider. Jiena riċentament, jiena l-ewwel darba li mort li poġew meta kien għadu fin-90s mort jien l-ewwel darba. Fin-90s mort, men. Konna għata ġuvnut dak iż-żmien. U kien ovvjament niftakar li stajt tidħol kellek il-libertà li tidħol fejn trid dak iż-żmien. Missa limitat wisq. Ġifieri. Skola minn għalija morna, nsejt ma li kont mor darba ma tal-iskola ma kont żir għażna kont diġà miġbut lejn dawn l-affarijiet jien però ma kont naf xejn. Tifhem kelli dik il-ħajra dik il-kilba x'inhu ma dawn l-affarijiet però ma kont naf x'inhu ma. U mbagħad l-ewwel darba ma tal-iskola konna mbagħad it-tieni darba kont mort waħdi fis-sens kont mort jiena u jisni dħalt għall-ġo ġenna tal-art għalija. U żgur, jiena daw l-affarijiet ħajti ju. Rajtom l-elongated skulls? Ejja mela. Aha. Jiena kont mort rajtom qabel ma ħarġuha mal-wirja. U li ma kont rajt inti? Li ħarġu llum, mhix dawk għandhom. Il-bqejja li għandhom, mhux qegħdin hawn Malta. L-Ingilterra qegħdin. L-Ingilterra. Mela. Ġifri ħadhom minn hawn. Dabrulhom rashom fil-bidu tas-seklu 19. Astja. Mela, u mhux 10 hemm ta' hemm xieren. Interessanti di. Xieren, mela, għex kemm sabu. Mhux irjus imtawla dawn ta'. Dawn mhux imtawla b'ritwal jew inkella meta kienu żgħar, dawn irjus kondizzjoni kienu hekk. Għax m'għandhomx ir-riġiżu. Mhux għalhekk. Dik indikazzjoni li d-deformazzjoni saret. Ara, indikazzjoni is-suċer sewa. Aħna għandna waħdek. U għandna oħrek. Issa, inti d-deformazzjoni tar-ras meta tagħmilha b'mod artifiċjali. Imma jen nispjegaw sewwa. Dik il-biċċa tax-xogħol qiegħda meta t-tarbija tkun għadha fil-ġuf tal-om. Biex l-iskall jixrinkja u mbagħad jerġa' jiġi in place. Imma kien għandu sa 12 sena jew 13. Imma hemm kundizzjoni wkoll li tissejjaħ tal-assemija. Sewwa, din min irid jidħol fija minn qed jarana u jiggooglja tal-assemija sewwa, din hija kondizzjoni patoloġika illi ma ssirx man-made, mhix man-made, sewwa, illi r-ras tkun dolichocephaly. Jiġifieri tkun imtawla. Tajjeb, issa dawk insibu istanti. Dik il-kondizzjoni li tgħid inti di għax ma tdullix għall-irsini. Tal-ostja. Di il-kondizzjoni li tgħid inti l-iskall jikber with age. Il-kondizzjoni. Jkun jaddiġajet għal-format, mela, kun jikber għaxirita ġenetikament. Ija, ma jew jkun ġa formatek, però u jikber by age mbagħad. Meta tgħid jikber xi ġifieri? By age jespandi iżjed. Mhux hekk ovvjament hu. Mela. Ma kontx nafa jiena li l-iskall jaqpa jespandi. Mela. Meta mhix jespandi. Dik brachiocephaly mbagħad meta jespandi. Broad-headed brachiocephaly. Dolichocephaly għat-tul. Peress li tkun qed għat-tul tkompli tikber għat-tul. All right. Ġifieri minn għalija kienu sabu. Meta tgħid kompli testendi mhux Għax dawk imbagħad meta ssib il-kbar dawk man-made dawk ta'. X'inhuma? Bħal tal-Peru tal-Eġittu dawk ikunu man-made, dawk ikunu salu b'ritwali, head binding. Le, ta' Madonna. Issa nibatulek hemm wieħed qed jenalizzhom.
Imma l-kbar qed ngħidlek, il-kbar net eżempju ta' Tutankhamun. Dak patoloġiċi, ja? Dak naturali. Dak kbar, kbir, kbar hekk. Mhux kbar ħafna taqpal tal-Peru daqshekk. Fija xi 20 portier. Dan ħadilhom it-test tad-DNA ġifieri ħarġu r-riżultati. U x'kien riżultat? Da huwa subspecies oħra. Ma meta tgħid species x'jiġifieri? Bħal Neanderthals. All right. Mhux ngħidu għalien u hekk għax Le, da skopra li d-DNA. Hemm ħafna minnu ġifieri taħlita bħal tagħna. Ħanajdlek, ara, jiena fl-istudju li għamilt jiena li huwa bbażat bi xjenza wkoll, xjenza medika. Jiena skoprejt u tallimta wkoll ovvjament għax dawn l-affarijiet ma vvintajthom jiena illi persuna sal-lum tista' titwieled din il-kondizzjoni. Però dak iż-żmien ma kinux jifhmu essaġġ fix-xjenza medika. Kienu jaraw din l-abnormalità fir-ras li ma taffettwax ir-ras biss kienet taffettwa ċerta partijiet fil-ġisem ukoll. Però l-iżjed li tidher ir-ras kienet sewwa tkun disfigurata, allura daw kienu jaraw xi ħaġa ta' barra minn hawn. U jiena fit-teorija tiegħi li kienu jmexxu il-governanza tal-komunità ta' żmien it-tempji kienu n-nisa, anke s-saċerdoti kienu nisa. Tajjeb, issa il-kalt kollha kienet taħt il-lenti femminili. Sewwa bis-saċerdoti, bil-mexxejja, kollox nisa. Issa. Kien hemm l-esperimenti strambi. Dawn mhux strambi għal xejn bħala dekorazzjoni u għal baż, dawn kien hemm ħafna affarijiet illi meta tidħol fihom hemm spjegazzjonijiet għal xi xamlu dawn tal-blieħ. Kollha għandhom x'jaqsmu mal-fertilità, mal-ġuf, mat-twelid, ma' passaġġi spiritwali. Inti meta ġġib il-mewt, iċ-ċiklu tal-mewt, meta l-mara ikollha tarbija, il-mara x'inhi? Il-mara hija l-conduit, il-portal bejn l-ispirtu u l-fiżiku. Il-mara tiġġib xi ħaġa bum fid-dinja tridimensjonali. Għalhekk il-mara kienet importanti, is-sess femminili kien importanti, għalhekk l-irwol tal-mara kien daqshekk importanti. Sewwa, mhux għall-baż għax qalu rajt il-mara, ara r-raġel mhux ukoll. Ovvjament qiegħed jagħti semu fil-fertilità għax mingħajr ir-raġel il-mara ma tista' tagħmel xejn u viċi versa. Però il-mara mbagħad fil-proċess ta' qala se tgħaddi minn dik l-evoluzzjoni kollha, ġisimha jrid jinbidel. Sewwa sa tagħti fil-ħlas se ġġib din il-kreatura fid-dimensjoni fiżika, allura għalhekk li poġġew qiegħed simbolikament jirrappreżenta l-ġuf tal-om taħt l-art bl-ilma għax inti hemmhekk kienu jissagrifikawk u mbagħad jintombawk hemmhekk biex inti terġa' f'cycle terġa' tinkarna f'ġisem qed toħroġ mill-ġuf tal-om biex terġa' titwieled. Huma kellhom kif ħanaqbad ngħidlek. Kienu affaxxinati fuq il-mewt ħafna stja. Element interessanti ħafna hu. Ejwa. Jien dħalt ħafna fih dal-element jinteressan immens. Interessan iżjed mill-ħajja sa ċertu punt. X'imma il-mewt darbet inti. That is just a concept, ma teżistix. U Mirko jgħidu murħudu f'salma. Le, għara ħanajdlek il-Mirko nifmu jiena taġġi fieri x'jiena dak iż-żmien kont żoppet jgħidu daw alla terġa' titwieled daw ir-reliġjon tal-born again. Ma bdejt nuħadha minn aspett litterali kelma b'kelma. Huma ma kinux qed jitkellmu għal ġisem jerġa' jitwieled. Fimt? Inti terġa' titwieled psikoloġikament minn dak l-aspett reliġjuż. Ġifieri inti meta bħal Ġordan iniżluk ġol ilma biex tinħasel, ġifieri tnaddaf tippurifikaj truħek u reġgħu tellawk ġdid biex niftehmu sewwa. Issa dak mill-aspett spiritwali. Minn aspett purament spiritwali, inti li jiġri. Nispjegaħilek minn mod ieħor, nagħti daqsxejn dettall. Mela jiena ma nemminx u ma niżżilaqat li aħna immutu u spiċċat hemm bum. Ma jdik ma niżilaqat, jien ma tagħmilx sens għalija di, ma tagħmel l-ebda sens. Sewwa, jien għandi spjegazzjoni sħiħa mill-A sa żieta. X'tinvolvi il-ħajja. Inkarnazzjoni wara l-oħra. Kif wasalna aħna sal-lum.
Il-konxu dejjem jestendi ruħu minn ħajja l-oħra, dejjem jitgħallem, dejjem jesperjenza. Mela meta kont fit-tali ġisem 2000 sena ilu kont primittiv, salvaġġ, ignorant, sewwa. Illum inti il-moħħ li għandek preżenti ma jiftakarx dik il-ħajja, però konxjament tiftakarha għax il-moħħ li għandek illum jappartjeni għal dan il-ġisem għalhekk ma jiftakarx, però inti meta taċċessa il-konxu tiegħek minn aspett spiritwali xejn ma jintilef. Qed tifhem? Allura inti dejjem issaħħaħ lilek innifsek, mhux minn aspett fiżiku, minn aspett ta' spiritu, enerġija, l-enerġija ma tispiċċa qatt. Allura ovvjament la mawx provi xjentifiċi li dan huwa veru. Nis ma jemnuhomx, għax hawn ħafna min nies kif kont jiena rrid prova fiżika, orini. Bħal meta aħna f'eżempju mmorru fuq reliġjuż u ngħidulu għandek prova li Alla jeżisti? Jgħidlek tittemmen, jiena dik mhux sodisfaċenti li jgħid li tittemmen għax it-twemmin għalija tot form. Jiena mhux se jiġi xi ħadd jgħid isma' rajt baqra titkellem u nemmnu. Qed tifhimni? Għax da li jrid jemmen li jridu huma bellawlu issa inti tipproċessa u temmena jekk trid. Però meta inti tgħidli żgur li jemmen jeżisti Alla. Però mhux Alla dak kif dak tad-daqna. Jiena ma nifhimx hekk meta nitkellmu fuq Alla, jien nitkellem fuq in-natura. Edha kullimkien ġod id-dinja, ġolu kull univers li jeżisti, spiritwalment, fiżikament u oltre. Għalija dak Alla, la jikkastigak, la jippremjak, la jikmandak. Imma inti naħseb jiena Dak huwa Alla għalija jien. U jiena nifforma jiena u inti nifformaw parti minnu. Inti naħseb ġejt f'dal conclusion naħseb li hemm xi ħaġa oltre wara l-mewt mill-out of body experience. Ma teżistix il-mewt. Mill-out of body experience. Dik hija tranzazzjoni. U xek. Kif? Inti Ovvjament ikkonfermajt u mbagħad iżjed għax kelli dik l-esperjenza waħda kelli diversi esperjenzi fl-out of body. Però dik kienet konferma kbira li jien. Issa ċert affarijiet li ma naqbilx miegħek fuq il-ħaġa. Rigward? Meta qed l-Mirko tipproteġi ruħek. M'hemmx għalfejn. Għal xiex? Għax m'hemmx għalfejn. Ma tipproġex ruħek. Għal xiex? Xej, ġest din hemm dawk l-affarijiet u ma jagħmlulek xejn. Ma jagħmlulekx. Ne. Alright, ma ħantilek minn aspett fiżiku. Ma jagħmlulek xejn. Inti għaxem mbagħad naf naħseb għal xi ħadd taħseb hekk. Għax inti mbagħad tgħidli alright, joqtluk u terġa' titwieled. Għalhekk? Le. Mela għal xiex m'għandekx għalfejn tipproteġi ruħek. Ma m'hemm xejn li jipperikolak. Eżattament. Għal xiex m'hemmx. U fejn taf li m'hemmx. L-unika ħaġa li naħseb hemm ħafna affarijiet. X'hemm, għidli. Kollox kif hawn fid-dinja reali fiżika hemm. Ma naħsibx li taħdem hekk il-ħaġa. Għax issa ħajjejt nagħmilha. Mhux ħajjejt nagħmilha. Ma f'xi ġifieri ħajjejt tagħmilha. Min jgħidlek għax nagħmel magic u affarijiet oħra jekk ma tipprattikax il-ħaġa u tagħmilha. Ma tkunx taf eżattament il-mechanics tagħha. Qed nifhmek x'qed tgħid, jiġifieri jekk inti m'għandekx evidenza jew ma esperjenzajtix inti m'għandek xejn f'idejk. Jiena s'issa kull meta għamilta rajt kien hemm xi drabi li rajt xi ħaġa żvera fucking stramba. Mela, inti rnexxielek tmur fl-astral? Għalija l-astral out of body experience huma l-istess fucking ħaġa. Le, l-astral, meta nirreferu għall-astral, qed nirreferu għall-isfera tal-astral li ġifieri qiegħda żewġ livelli l fuq minni milli qegħdin bħalissa. Sewwa? Jien naħseb il-ħaġa taħdem hekk. Meta nagħmilha inħossni l-ħaġa tibda tħoss ġifieri inti m'intix ċert li rnexxielek tagħmilha jew għax Ejn, ċert li tiġrini. Ġifieri irnexxielek il-proċess dejjem l-istess. Tidħol fl-astral, fl-isfera astrali u inti aċċessajt il-ġisem tiegħek astrali. Kollox kif qed inti u dan u hekk u mbagħad imperfezzjonajt naqra affarijiet bit-tones u l-affarijiet kollha li qed nipprova nagħmel. Taħdem alright, mhux dejjem. Ġieli noħroġ noqgħod inħares lejja mhux nista' niċċaqlaq l-ammur law. Xejn, ġifieri ġust neqpa' in place u ġieli naf jew nitfaħsib li rrid nitgħallem xi ħaġa jew xi ħaġa. Taf x'naħseb kompli ħalli ma u toħodni waħedha u ġieli tkun ċara u ġieli ma tkunx. Ġieli tkun isa pixelated u ġieli tkun ċara.
Issa, biex ma nillimitawix għal-esperjenza ta' persuna waħda, aħna tkellimna diversi drabi fuq dan il-fenomenu. Kux kulħadd għandu l-istess esperjenza. Le, mhux kulħadd jista' jgħid isma' jiena ġrali bħalek, tista' tgħid li ġralna bħal xulxin. Ma rajt il-pjaneti u hekk kif ġieli jispjegaw lin-nies. Għalhekk għax mhux kulħadd jara l-istess, jien l-aħħar waħda li kelli nżel taħt il-baħar u rajt tempju taħt il-baħar. L-aħħar waħda li kelli naf fis-sena li għaddiet, fil-bidu tas-sena li għaddiet kienet di. L-aħħar waħda li kelli. Sewwa, di damet kienet u kienet esperjenza waħda mill-isbaħ. Jiena l-isbaħ li kelli dik tal-ġnien, meta kont morġa ġnien tal-bejati, isuq u l-laxqet il-ġenna mux kif naqbad nispjega affarijiet li t-esperjenzu biex tkun taf eżatt x'inhu ma u xi tħoss. Issa di li jinżil ġol baħar, stajt nieħu nnifs ġol baħar affarijiet tal-blieħ. Għax inti qed tifhem dik l-aħħar esperjenza li kelli, issa tgħid li ma fejn taf inti eżatt li mort fil-isfera astrali, kemm inti ċerti, ovvjament da ma nistax nipprovaħ bl-ebda xjenza. Però inti meta tgħaddi minn dan il-fenomenu, jiena tant inħu ngħidu hekk ara ħalli nkun totalment onest. Tant inħossa realistika, sewwa u mbagħad wara meta niġi lura la jkun hemm dik il-transazzjoni bħal meta inti qomt minn ħolma. Mhux hekk. M'għandix taqsam. Bħal meta tgħid orrajt serraħt rasi ħolma dik kienet. Din hija xi ħaġa li inti mhux qomt, issek ftaħt bib hija ġol l-istess dar, minn ġod il-kamra ftaħt bib u tħalġa ieħor imma dek fl-istess dimensjoni. Jiena ma nistax nifhem li mhix out of body experience. Mhijiex out of body. Aħna nirreferu għalija out of body, out of this body. Barra minn dan il-ġisem. Però inti letteralment għandek sebiċ smoħra. Ma tmur imkien fil-verità. Inti immaġina għandek. Ġismek ma jmur imkien. Dan li la jibqaw. Eżatt. Inti l-sors tiegħek il-propja qiegħed il-linkjat. Kullimkien. Immaġina inti ħantik eżempju appartamenti jew dar sewwa. Mel inti sakemm ma xelx switch tgħid ma la switch mhux qiegħed ġo din il-bozza. Sewwa. Kif għafas t-switch, pop, ġejaw. Ġiri mort hemmhekk u saqsejt. Inti kull ma milt, mort ġifieri. Saqsejt. Saqsejt. Saqsejt għall-informazzjoni. Le. Qatt ma għandha. Jiena sissa ma ddubitajtx, ma staqsejx dik nipprova nagħmilha bħala regola għax l-ewwel darba li ddubitajt ġejt lura mill-ewwel. Dik kienet l-ewwel darba tiegħi. Meta staqsejt innifsi kif m'għaddejx mill-paraliżi, pop ġejt lura mill-ewwel. Qed tifhem? Min ma nistax nifhem għaddi tal-paraliżi. Jiena ħanejlek xi esperjenza jiena. Ma jgħaddix mill-paraliżi. Jien ma nistax nifhem għall-paraliżi, jiena nista' ngħidlek. Ma nies li tkellimt magħhom li għaddew li esperjenzaw dal-fenom kollha għaddew mill-paraliżi. Ma x'inhi l-paraliżi? Paraliżi inti l-ewwel tħoss dik il-vibrazzjoni enormi. Eżatt. U wara dik il-vibrazzjoni sa tgħaddi perjodu fejn inti s-sistema nervuża tiegħek bum tagħlaq tiġi shutdown. Ma tista' tagħmel xejn inti. Kif tgħaddi minn dik jissibra x'imkien ħanajdu hekk. Imma dik qabel. Ejja, le, manki ġieli waqt l-esperjenza. Le, jien ħanajdu jiena qasqat ma għaddejt minnha dik. Ġieli waqt l-esperjenza teqpa' għaddejja. Jiġifieri tneqqa' nismagħha waqt l-esperjenza dik il-ħaġa. Hija vera fucking stramba. Ma fem, il-fenomenu astrali strambu, kollu sejn kollha nara stramba. Eżempju, għalhekk. Firem hemm xejn li nista' ngħidlek isma' normali normali, ma xorta għal moħħi. Imma inti dejjem ġejt li ġimrawhom f'dawn l-affarijiet għalija stramba. Qatt ma tqajt ma' problemi. Le, sissa le. Għalhekk qedlek li m'hemmx għalfejn. Le, m'għandux jaqsam mela jiena qasqat ma ntqajt ma' persuna li tittoqtolni. Ġod tielet dimensjoni. Però missa ma neskludix li nseb il xi ħadd il-qudiem jgħidli olla jekk naqbdek inkun għamilklu xi ħaġa da. Jgħidli noqtlok. Kellu waħda minnhom ġifieri. Jew ikolli xi ngħid ma' xi ħadd. Kellu waħda minnhom mit-terba darbit fiha. Kif? Kont ċetlek, waħda minnhom. Għamilt is-soltu, saqsejt, mit-terba darbit fiha. Ġo astral, ġo esperjenza astrali?
Mit 4 darbiet. Xieġifieri mit, ma xieġifieri. Meta saqsejt xem wara l-mewt. Orini 4 scenarios. Imma esperjajtom first hand. Ma mietx inti. Isni esperjenzajtom first Issa hand. ħanajdlek, jiena ħanajdlek, id-darba meta tkellimna jien u inti u għatlek li tista' tmut. Ejja nżidu la koċċarina zokkor maħħadi. Sewwa, ħalli mhux qed ngħidlek illi jiena esperjenzajt u nista' ngħidlek 100% din ta' għad fuq kliemi 100% ġifier li qed ngħidlek jiena Vangelo li mhux qed ngħidlek. Jiena ovvjament meta nitkellem fuq il-fenomenu fuq l-isfera astrali, l-ewwel bażikament nibda nitkellem fuq l-esperjenzi li kelli jiena. Però mbagħad mill-esperjenzi mbagħad noħroġ iżjed u nistudja fuqhom. Eżatt. Qed tifhimni issa. Issa, meta mbagħad noħroġ mill-isfera li esperjenzajt jiena kollha spekulattiva, jiena naħseb illi isma' jien qatt ma mitt. Hemm? Però għal xiex qed ngħid għax daħħalt l-element tal-mewt. Issa ovvjament death is just a concept. Nerġa' mid-darba u elf. Anki f'din il-ħajja fiżika, okej, hija serja li tmut, serjissima, però jiena inħoss u l-inħoss jiena li hija r-realtà, l-verità. Issa mdarra forsi hemm nies li jgħidu da walla mhux qiegħed sew minn moħħu, però jien hekk inħoss. Sakemm jesperjenzaw. Tajjeb, sakemm jesperjenzawha. Meta tmut fiżikament, għalija hija mewta reali, dik hija mewta fi għax tħoss id-detachment li dan il-bniedem min tista' tara iżjed. Il-ġismu u ċ-ċum issa tara d-bissima tiegħu min tista' tesperjenza ħbiberija u diskussjoni miegħu iżjed, min tista' tifrekwenta. Allora dik hija mewta li se tolqtok tista' tgħid minn kull anglu. Tajjeb, dik hija mewta realistika. Però beyond dik, oltre minn hekk, l-enerġija propja ma mititx. Għax inti meta taqbad il-vettura dan il-ġisem, dak imut. Dak jeskadi, però x'qed iħaddem dan il-ġisem fil-verità? Da waħdem waħdu. Għandek l-ispirtu u għandek ir-ruħ. Issa tista' ma temminx fihom dawn l-affarijiet. Allora, ma tistax. Hemm ħafna affarijiet, meta tibda titlef id-demm, x'jibda jiġrilek? Tistordi, jo. Tibda tistordi. Għal xiex? Għax ir-ruħ terrisjedi fid-demm. U dawn insibuhom friti pagani antikissimi, xi ħaġa tal-lum ta'. Allora kieku jekk il-konxju huwa non-local. Ne, dak mhux non-local, dak lokali, dak kullimkien dak. Ne, non-local. Dak hija tiddar f'kull dimensjoni. Le, mhux tifhimni, jiġifieri il-konxju ġej minn x'imkien bħal life feed dak il-ħin. Ma nafx. U meta tmut, terġa' tmut fil-life feed. Le, jien ma naraħix hekk. Ma taraħħix hekk? Le. Istja jiena għalija hekk. Inti interessanti il-teorija tiegħek interessanti, però ma naqbilx magħha. Kif ma taqbilx Għalkemm hija interessanti, id-darba l-oħra inti d-darba spjegajta b'dan il-mod. Min għalija kienet l-ewwel intervista l-ewwel diskussjoni li kellna, Astra. Ma mxejt minn dak il-punt lem. U konti qed li hemm il-programmer jistaqla lek il-plakka xi ħaġa pop. Eżatt. Għax hemm xi ħadd fuqna li qed tikkontrolla minn aspett fiżiku ta' sistema naqbel miegħek 100% li hemm daw li qegħdin jikkontrollawna waħna l-pupazzi sewwa minnu ikkontrollat, jien minix ikkontrollat. Sewwa 100% minix. Però meta ngħidu illi hemm xi ħadd ħansejħulu dan l-Alla, il-programmer. U x'hekk tsejjaħlu inti. Spiega ħilna naqa kif taħdem, mill-aspettativa tiegħek. Għax inti tgħid li m'intix ikkontrollat. Minix ikkontrollat. Sa ċertu pet jien ikkontrollat, għax nikol prodott tas-sistema, ngħix fis-sistema, però jien konxu ta' ċertu affarijiet. Konxu ġifieri jiena jekk hemm xi ħaġa, minix sa eżempju ħanaldu. Le. Jekk hemm xi ħaġa fis-sistema illi l-bqija tas-soċjetà ħatiblaħħa jien se niblaħħa. Ġieri smajt bil-ktieb Masters of Deception. Iva. Mela, Masters of Deception jiddiskuti fejn jista' jkun li jkun hemm entitajiet barra minn din id-dinja, minn ġo din id-dimensjoni li qed jikkontrollaw l-inna qed jigwidawna ġo triq. Fl-istess ħin hemm Masters of Deceptions li huma n-nies li joħolqu ologrammi, dawk li jsejħu ologrammi li jkun hemm viżjonijiet li ma jkunux vera. Mela dawk huma il-Masters of Deception. Għandek
żewġ entitajiet li waħda qiegħda ġo dar Rom u oħra qiegħda ġo dimensjoni oħra. Mela dawn żewġ affarijiet li qed jikkumbattu u jaħdmu għal għan. Fimt xi rid ngħidlek? Jiġifieri bħalma dejjem għedna li jew hemm xi ħaġa li għandha ħafna idejn u qed taħdem għal għan wieħed, jew nkellem ħafna affarijiet li qed jaħdmu għal ħaġa waħda. Proset. Naf għal ġej. Per eżempju, inti għandek, inti qed issegwi għal mattal kelma moviment. Sewwa, illi dan il-moviment qed jitfalek kollox ġew iċ-ċek. Illi dan qiegħed hemm biex jgħinek, qiegħed hemm għas-sigurtà tiegħek, qiegħed hemm għas-serħan tal-moħħ tiegħek u inti blajta wholesale li dan qiegħed hemm għalik. Mat minn naħa l-oħra hemm ieħor li qed jipprova jgħidlek isma' li dan huwa l-ħażin. Mela inti dan awtomatikament se twarbu biex tafdal il dan imma dik hija parti psikoloġika. Kif ġara? U dan ikun ma da. Dawn ikunu qed jaħdmu flimkien. Mhux eżattament. Mhux hekk qed tgħidli. Le, mhux eżattament. Mela kif qed tgħidli? Aħna qed ngħidu immaġina l-istess ħaġa kif għaddejjin fil-UFOs u r-reliġjon u l-affarijiet kollox maqut. Għalhekk il-fenomenu. Għas-sistema kollha qed ngħidu. Għalhekk il-fenomenu tal-UFOs u l-paranormal huwa goes hand in hand. Għalxiex, mela huma qed jidhru lilna bħala entitajiet u aħna nadurawhom bħala l-Madonna u affarijiet oħra, u mbagħad għandek il-Knisja li tieħu dak il-vantaġġ minnhom imma qed tikkontrollak dak il-mod li jisma' aħna nistgħu nikkomunikaw aħna x'inhu nafu x'inhu tajjeb x'inhu ma jgħidu. Imma ma nemminhomx. Imma inti ma temminhomx. Għajna għalija qed ngħidlek ovvjament. Imma l-parti l-kbira ta' dak iż-żmien kienu jemmu. Le, ma jien qed nitkellem għalija issa x'qed jiġri? Issa għandek il-Gvern Amerikan li jgħidu isma' hemm xi ħaġa hemm. Imma ħafna minnu ma nemminhomx. Jgħidu x'jgħidu. Jien għalija Trump jifforma parti mis-sistema u taf min qed jiġbidlu l-ispak dawk ta' bla wieġġ. Kollha. Jiena min qara, min jasal jitla' hemm fuq u għandu riedni ta' nazzjon ta' stat, daka jiena għalija ma nemnux. Ma għandi l-ebda fiduċja fihom daw in-nies biex ħallew kemmek bir-riedni ta' nazzjon ta' stat, jien ħajkun għandih il-fiduċja għal da ma tarax. F'din id-dinja sfortunatament min prova jagħmel it-tajjeb eliminaħ mill-ewwel bum kieku ħallu hemm il-Trump. Fem provaw jgħatluħ darbtej diġà. Naqwa +1 u tinduna mill-ewwel ġifieri. Lilna tituna lil Trump. Taf li jiena fil-bidu kelli fiduċja fih, ma kontx nemmnu 100% ta' kien hemm elementi li kont nappoġġuh. Ejwa anki. Però mbagħad beda juruni wiċċi ħaredda x'il-lossja jagħmel. Aw ġifieri ignorajtu totalment. Issa, allora dik ix-xena li bidajtina, dik il-faċċata li bidajtina li jismat jaħdem favur l-Amerika, jibat l-immigranti kollha l-barra, dina kollha parti mis-sistema ta'. Jien kif rajtu li ħajħroġ il-fajs fuq il-JFK u x'joħroġ id-dulur. U fuq il-UFO se tostjajja. U x'joħroġ. Imma samel U-turn ta' Kristu. U mela. Ara ħanajdlek, jiena għandi files ta' cigar shapes cigar shaped UFOs, flying discs, dawn kollha għamlu disclosure fuqhom. Jekk dawn qegħdin jaħbu kienu dak iż-żmien għax jgħidulek ma jeżistux ta' daw. Għax m'għandniex evidenza fuqhom, mela kif 10 snin wara pubblikajt fil-public domain files li kienu jiffurmaw parti minn top secret documents. Xillos jettejt, skużi ta' mela l-ewwel tgħid li mhux veru, issa ħriġt għall-dokumenti li dak iż-żmien kienu top secret. U kollha bit-timbru tal-White House ġifieri tal-Militar Amerikan. Biex ċajta ġifieri. Daw kienu fil-public domain, jiena kollha għandi daw. Kemm kien hemm files li nħarqu. U daw taf kemm għandhom żmien. Daw għandhom iż-żmien ta' ġifieri daw ħarġu għal mod tal-kelma jinnaf 13 sen ilu daw fil-public domain ħarġu. Kont niżilt id-għamil daw Mela għandi PDFs. Astja? Issa, daw kienu publikawhom fil-public domain f'xi 2010 2011 xi ħaġa dak iż-żmien. Kien hemm dak il-file tal-FBI. Ma tafx tawna disclosure alla ta' teknoloġija ta' 70 sena qabel ta'. Mhix sajtina ta' dak iż-żmien ta' 2010. 2010 niżommu huma.
Għajtija lejla, Minu Salvatore Pajis. Mela. Fimċet niprofa ngħidlek, Ejja. huma mhux sajtuk iġifieri l-aħħar iżommu huma li għalhekk l-ewwel għatlek jiena ħadd ma se jgħidlek aħsar u ċaħad tiġi kollha aħjar minni. L-informazzjoni b'saħħitha relevanti jżommu huma lilek ituk outdated. U inti toqgħod tifraħ dawk xi ħaġa. Tifraħ xejn dawk xi ħaġa mejta. Ma tisteżisti ma għandha l-ebda saħħa. Dak id-disclosure li qed jifirħu bih. Jiġifieri taħseb inti li maħniex ħajkonna konferma. Qatt. Ifhem le konferma, jiena m'għandi bżonn l-ebda konferma. Minant l-ebda entità, minant l-ebda awtorità, minant ħadd. Għannis li Jiena nifforma l-opinjoni tiegħi ma nibbaża fuq xejn u fuq ħadd. Jien nifforma l-opinjoni tiegħi. Issa kiex relevanti għalik jew għal ċikku għal Peppo ma jinteressanix. Jien l-aqwa li tagħmel sens għalija, issa ma rrid jixxi l-kodba tiegħi jien ma rrid tikkonvinċi l-ħadd isma' da joqgħod fuqu mura mill-riċerka tiegħek. Mhux qed ngħidlek hemm minni. Sewwa, jien qed intiklob fl-aħħar mill-aħħar riċerkatur, ir-riċerka tiegħu se jippubblikalek għasta ċikku għasta Peppo. Tifhem? Ġifieri li intik fil-ktieb tiegħi. Għamel li trid jekk tittemnu hemmnu, u l-aqwa li tieħu baż taqrah. U li kien sab ta' benefiċċju għalik. Però jien mhix se ngħidlek isma' din il-verità. Tista' tasal minnu għal ċertu verità nistgħu nitaħlek ċertu bibien, però sta għalik inti mbagħad sa tagħmel bihom l-informazzjoni. Mhux dejjem ikun naqbel miegħek, imma U mhux ovvja. nispiċċa ġoreb idħol tad-duluri. Kulħadd, men, kulħadd. Iva. Imma inti bħal kif naqbad ngħidlek tinstiga l-interess. Għax jiena inħobb ħafna d-dettall. Ġifieri ktieb mhux se nitfgħu kox dettall, jien nibqa' dieħel nifqgħu bid-dettall ktieb. Għandi kotba jaqbdu 670 paġna ġifieri mhix ċajta. Ktieb waħxan hekk. Sewwa għandi l-maġġoranza tal-kotba tiegħi kollha kbar, kollha ħoxnin. Għax jiena nifokka ħafna fuq id-dettall. I thought school ostja kif int? Kif? I thought school. Iva jien ngħidlek għax jiena għandi parti mill-psikoloġija tiegħi konservattiva. I told school, illa li Bħala struttura kif. Jiena ma nħobbx. L-ewwel net inħobb l-investigazzjoni li nagħmel għax jiena naf minn xi għaddejt. U tmur fil-post ukoll. Meta jkolli vjaċċansu jippermettili immur. Ġieli ktib fuq ħafna affarijiet li ma mortx fihom, eżempju ma mortx iċ-Ċajna, jew ma mortx l-Iraq, u ktib ma mortx l-Iżrael, però ma jfissirx li jiena ma nistax nagħmel investigazzjoni għax ma morġ hemmhekk, qed tifhem? Però meta mmur hemmhekk bħal eżempju René Lexato mort għamilt investigazzjoni fuq it-Templari, fuq Filip, fuq ħafna affarijiet differenti, mort hemmhekk, ġifieri ġibt appuntamenti ma' studjużi hemmhekk ukoll. Ġifieri mort libreriji nazzjonali, nġib permess biex nara ċertu dokumenti, dawn għamilthom, kif nagħmilha Malta. Xejn ta' barra minn hawn ta' ġifieri, mur il-Biblioteka Nazzjonali. Jekk inti qed tistudja fuq tali perjodu tgħidu isma' rid tkun taf taqra b'ċertu lingwa bil-Latin. Qed tifhem jiena ma nafx il-Latin nafu bażiku ħafna, eżempju. Però llum għandek ħafna għajnuna kif inti tista' tagħmel titraduċi lingwa minn waħda antika għal waħda moderna. Imma tajbek pereżempju mhux ġast minn fuq wara l-kompjuter u hekk inti tmur boots on. Iwa, tmur tinvestiga. Meta mort René Lexato, ħadd pjaċir ħafna. Taħseb fuq Filip, men? Filip, ir-re ta' Franza, Filip di Fer. Kien korrot bħal kulħadd. Ovvjament. Kien kellu dejn kbir. Kellu dejn kbir ma' Templari. Għalet jgħarridhom. Għax il-Templari kienu l-bankiera ta' dak iż-żmien. Taħseb li kieku ma kienx hemm Filip kienu taħseb li kienu jibqgħu għaddejjin. Il-Templari? X'u ovvja mela. Il-Templari da li ġara u kien iddejjen ħafna mingħand it-Templari, dawk it-Templari kienu jagħmlu tipo traveler's checks ta' dak iż-żmien. Jekk eżempju jekk inti jinnaf minn Spanja, minn Franza, minn partit tal-Ewropa se tivvjaġġa biex tmur tipparteċipa f'kroċjata sewwa, inti jekk se tieħu ċertu affarijiet miegħek, tista' tintaqa' ma' nies banditi fit-triq tiegħek, tfaqqawlek xaba jaħdulek kollox. Dak kienu jawtorizzawlek traveler check
Sewwa b'timbru, mhux timbru b'dik is-sil tax-xema tat-Templari, inti kif tasal hemm issarfu dan it-traveler check u tieħu flusek minn hemmhekk. Kienu kien hemm rekord fuq il-vapur ukoll. Kollox kienu organizzat immens. Mela, għax taf għal xiex, għax dik kienu bdew jagħmluha fil-bidu, mbagħad kienu kun hemm min iżid id-żieru, iżid in-numri magħhom. Jikkorrompu l-dokumenti. Mal-vjaġġ kienu jibgħatu wieħed kollox isibtar fil-bniedem, kollox isibtar fit-teknoloġija, ma jsibx biċċa karta, ġifieri. Però biex waslu għal dak il-ħsieb, imma mhux huma kienu l-pijonieri tagħha dawn, Xit-Templari? Feniċi. Feniċi kienu l-ewwel. Mela, dawk iva. Dawk, infatti dawk il-Feniċi, anke meta bdew jestendu fil-Mediterran, dawk ma kienux nies militari, dawk kienu nies tal-merċa. Dawk kienu ħansemmu l-kelma jikkolonizzaw portijiet, swieqi u hekk fejn kienu jagħmlu ħafna trading u ħafna merċa ġifieri, Malta estabilixxew kolonjaw Malta u Kartaġni sewwa aspett mhux militari, ma ħadunix bil-forza. Nisma' bdik. Ġifieri l-loġistika ta' żmien il-Feniċi u dawn id-dokumenti ġifieri tista' issarraf u hekk affarijiet dak ġejja minn hemm il-pjonieri propja ta' dawn affarijiet kienu l-Feniċi qed nitkellmu aħna 2900 sen ilu, hemm ċajta. Kważi 3000 sen ilu. Dak min kienu li nsejx il-lost jgħidulhom li kien Madonna. Insomma, xan nidvijaw ħafna. Vjeru dak Filip kien ħataf lill-Papa. Essaċ, Iva, meta ngħidu ħatfu, letteralment ħatfu. Illa kien taħt il-kustodja tiegħu. Politikament, iżgur, mela, daka kien orkestra l-elezzjoni papali. Kienet orkestrata mill-monarkija ta' Franza ta' iż-żmien. Sewwa kardinali kienu kollha jiffurmaw parti mill-Grand Court tal-Koruna Franċiża. Jifieri dawn ma kienux ġew eletti mill-kardinali stess, minnu fih il-Knisja Kattolika, dawn kienet kollha manipolazzjoni politika biex hu jkisser ikollu s-saħħa ekklesjastika biex joħroġ papal bulls kontra t-Templari. Korruzzjoni. Mhux kollox korruzzjoni, isa mhux bil-korruzzjoni saret b'saħħitha. Il-Templari interessanti jastja, dal-aħħar jissemmaw ħafna. U eżempju dawn li nkellem nies minn barra hekk kollha jsaqsuni fuq it-Templari. Ngħidlek wieħed kontemporanju ta' żmien it-Templari Villani, Taljan. Jiena tħalt ħafna mill-riċerki li għamilu dak kien jgħix fi żmienhom, ġifieri fi żmien it-Templari. Taljan, Villani għandi d-dokumenti tiegħu wkoll, dokumenti mhux ġifieri oriġinali ta' sens photocopies tal-oriġinali fis-sens m'għandix il-dokumenti propja jiena. Iva, u bbażajt ħafna l-istudji tiegħi fuq it-Templari minn fuq Villani ġifieri, bniedem kien studjuż kontemporanju u kien jaf eżatt x'inhu jiġri. Ġieri smajt li kienu mdefsin fit-tieni gwerra dinjija hawnhekk. Issa imxejna lejn żmien kontemporanju. It-Templari daħlin fit-tieni gwerra, fl-orkestrar tat-tieni gwerra. Naf sa ċertu punt li Albert Pike tal-Mażuni kien ovvjament kien draftja 3 gwerer. L-ewwel, it-tieni u t-tielet. Tielet għaddejjen minna bħalissa. Sewwa. Meta ngħidu Albert Pike kien tabib jew x'kien ġgant fil-mażonerija da. Le, ma kienx kien filosofu. Politiku. Kien politiku nsejġ kien eżatt, kien xi soldat ukoll dak fl-Armata Amerikana jekk m'iniex sejr żball. Fit-tieni gwerra dinjija kien hawn wieħed Amerikan li kien jaħdem ma' Templari u Malta. Kienu joħorġu l-passaporti folots u kienu jmexxu lin-nies fl-Ewropa minn Malta. Fit-tieni fi żmien it-tieni gwerra dinjija semmaw għamilux fuq. It-Templari qed ngħidu.
Titħawwaċ it-Templari mal-Ordni tal-Isptar, mal-Ordni ta' San Ġwan. Le, Templari. Il-Templari. Ejja, semmi Roscoltart, milux fuq waħed minn l-episodji tiegħu. Fejn da ġifieri. Issa il-persuna li kienet involuta biex tmexxi n-nies fl-Ewropa blajnuna tat-Templari kienu ħatfuh. Meta tgħid tmexxi n-nies x'ġifieri? Joħorġu passaporti folot. U n-nies min ikunu daw in-nies? Xi uffiċjali? Spiji u affarijiet hekk u dokumenti kollox trut Templari kien sar fit-tieni gwerra dinjija minn hawn Malta. Hemm dan ta' Roscoltart ġifieri. Ma nafx qatt ma tħalt fejn. Kollox fis-sens kien hemm parti kbira minnha li. Network. Kienet network sieħa fil-verità għax anki Spanja kienu jixxu il-batteries l-Ingliżi minn fucking Spanja men. Kont taf di, issa Spanja kien jappoġġja l-xismu għaw, l-Hitler. L-Ispanja ma kienux daħlu fija. Ma kienux daħlu ma kienu iktar lejn nazisti. Pala favur. Mela. Ħana id-lek jena jekk tkellimni fuq rigward gwerra għini, t-tini gwerra dini u l-ewel Iżda qed tkellimni fuq ulla maħrse, ma tħallx fihom dawn. Vera, ma tħallx fihom. Le, ċuċati naf. Ġifieri. Tista' tgħidlix ngħidlek orrajt, ma nafx. Għax Spanja ma vera ma daħlitx ma kienu jappoġġjaw lin-Nazisti. Ejja. Ma. Alright. Jekk toqgħod kien hemm proġetti kbar ġifieri fejn kienu tafaw katavru l-Ingliżi u rabtulu bagalja ma' jdejh. U bċabba dokumenti li ħajattakkaw il-Greċja, mux Franza. Fimt biex jħawdu l-moħħom u dal-katafru ġabruħ l-Ispanjoli u taħl l-Ġermaniżi qabel ma taħl l-Ingliżi biex jaddu d-dokumenti. U ċertu dokumenti. M'għandix idea. Mela, dik waħda mir-raġunijiet għax rebħu il-gwerra l-alleati Hitler mexxa kollox lej il-Greċja u lej dawk in-naħat. Mux lejn fejn nizlu fil-Normandija, fimt? Normandija ta' D-Day qed nitkellmu ġek. Għax huma hemmhekk kienu jaħsbu li ħajattakkaw hemmhekk il-Ġermaniżi, imma mbagħad trikkjawhom daw il-mod sistematiċi spija falz. Sawa? Li ħabba fih blajna xaba bombi ta' min jgħid. U dal-katafru bekk kien nexxiet. Għax kieku ma kienx tirnexxi għalhekk mexxa kollox. Imma mbagħad belaw. Ma. Bella wieħed. Nifqu 5. Ma naħmux ta' suġġett. It-tieni gwerra mi? Għale, it-tieni gwerra. Efem, interessanti, però qatt ma tħalt fejn. Kollox jevolvi magħha men. Qatt ma motivatni. Kollox men. Ifi xi. Għal-bala Ġermaniżi kienu fakir. Darba neħtru fejn jena u inti mela. Ma. Mela kif, id-darba li jmisnitlu fuq ta' di ta' DNA, għax suppost kena nitlu fuqa. Alright. U ma tħallniex fuqa. Tħallniex tal-lum qasira kienet. Ejju, għax għanna podcast oħra s-samanħin. Mela, nirringrazzjakom laħba. Nirringrazzja lilek. U vera, n-nis ħobbuk mennu u jisegwuk. Femminajrom maħna ġeju. Eżattament. Jek ma jarawnix. Nirringrazzjaħom, nirringrazzja l-Mirko dal-paċenzja. Ekko, Mirko. Mirko, tabla wieċ Mirko, Tabla. Ma jidirx. Għattu dak il-komment. Kif Mirko ma jidirx. Għenet l-bħalla. Ma dimix, naħseb mish komment wieħed għaddewlek. Għax min jaf kemm jgħu kif qatt ma jeder. Da minnu da Mirko. Ma kien għamħed għallu kif qatt ma jeder. Ma ġieli ħadna ritratti. Ejja, mela. Għale, jafu kif inhu Mirko ġifieri. Nefhem. Jiena aħna għandna iktar ritratti minn li għandha Annalise, fil-verità. Għandek ritratt fl-armarju inti u mhux mal-mara. Grazzi Kevin. Grazzi Sajani. U grazzi Mirko. Tal-li segwejtuna saw, narawkom għal darbohra.